Il-Parlament se jkun qed jiftaħ uffiċjalment is-Sibt filgħodu, hekk kif il-membri parlamentari se jkunu qed jieħdu l-ġurament tal-ħatra tagħhom sabiex tibda l-leġislatura l-ġdida wara l-elezzjoni ġenerali ta' 30 ta' Mejju. Matul din il-ġimgħa kien hemm numru ta' deputati eletti li nataw karigi importanti fil-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista. U matul il-jum, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch innomina lil Bernard Grech bħala Deputy Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti għal-leġislatura illi ġejja. Bernard Grech ilu jservi fil-Parlament Malti mill-2020 wara li kien maħtur kap tal-Partit Nazzjonalista. Bernard Grech huwa avukat u kien ilu involut fil-politika minn qabel ma kien elett kap tal-Partit Nazzjonalista fejn matul is-snin imbotta l-qudiem diversi kawżi importanti biex issa fl-aħħar 6 snin kiseb esperjenza parlamentari sinifikanti. Intant fl-aħħar ġranet, il-kap tal-Partit Nazzjonalista ħatar lid-deputat elett Ivan Castillo bħala whip tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista u jgħinuh bħala assistenti whip. Alex Borch issa ħatar li deputati eletti Toni Bezzina u lil Annabel Cilja li hija ġdid għall-Parlament Malti. Matul il-jum tas-Sibt, id-deputati eletti taż-żewġ naħat tal-Kamra se jkunu qed jieħdu l-ġurament tal-ħatra tagħhom biċ-ċelebrazzjoni tibda b'qudies fil-Konkatedral ta' San Ġwan li tibda fid-9 ta' filgħodu u eżatt wara tibda ċeremonja fil-Parlament ta' Malta. Il-qudies u ċeremonja nfisha se jixxandru live fuq net television.